Dak ta' nhar it-tnejn kien diskors li fih Alex Bulge spjega diversi proposti importanti. Diskors ta' viżjoni ta' fejn jixtieq jieħu lil pajjiżna. Kien dan il-mod li bih il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino iddiskriva d-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Bulge waqt programm fuq TVM. Tkellem b'mod konkret fejn spjega diversi miżuri illi kieku u jimplementa minnu fih taħt gvern meċi minnu. U kien ukoll diskors illi fih ta' ukoll vendikont għamel ukoll jitsu checklist ta' fejn wasal ukoll il-gvern fl-implementazzjoni tal-manifest elettorali tal-Partit Laburista tal-aħħar elezzjoni ġenerali. Ċertament illi kien diskors illi fih ta' viżjoni fejn jixtieq jieħu il-pajjiż. Michael Piccinino spjega li dawn il-miżuri se jħallu impatt pożittiv fuq il-ħajja ta' kuljum ta' ċittadini. Dam differenza għad-diskors negattiv tal-Prim Ministru Roberta Bela fil-Parlament. Michael Piccinino me referenza wkoll għall-arbitraġġ ta' Tribunal Internazzjonali dwar id-dil ta' Vincent Stewart, deċiżjoni li għada biss fidejn il-gvern. U dak li għaf il-poplu huwa sempliċement stqarrija li ħareġ stess. Li l-Prim Ministru jikkwota minn sentenza tat Tribunal, sentenza li raw biss, u li ma jridx jurija l-poplu l-kumplament tal-poplu. U jgħid għax issa la jkolli l-clearance jiena nippubblika. Imma skużi, jekk m'għandek l-clearance biex tippubblika, mela toqgħod tikkwotax il-partit li trid inti per il-kumplament tal-poplu, għax jiena naħseb lajjin u qed nimmaġina laqqas Daniel, u laqqas intu ħadd minna mara, imma l-Prim Ministru raw allura ovvjament jista' jgħid dak kollu li jrid minna. Waqt il-programm Michael Piccinino qal li l-gvern għandu bżonn inaqqas l-abbuż u l-ħela u bekk id-dejn ma jkomplix jikber. Kien hawn fejn semma kif il-membri tal-gvern fil-PAC waqfu l-investigazzjoni dwar in-nefqa tal-Film Commission. Inti titnaqqas l-abbuż u l-ħela. Jiġifieri jiena li niddejjaq meta ġimgħa ilu nara li jkun hemm il-membri parlamentari tal-gvern li waqfu investigazzjoni biex jaraw il-flus kif intefqu fil-Film Commission eżempju. Ġifi aħna, jekk mhux ħanaraw il-flus jintefqu kif suppost u li kull ċenteżmu allura ma jintefaqx ċenteżmu żejjed, ovvjament ikun hemm din il-problema. Marija Borċ, Għal Net News.